Minnar it-tnejn tlieta ta' wissu l-infermiera fl-isptarijiet madwar Malta u Għawdex ser ikunu qed isegwu direttivi f'azzjoni industrijali fid-dawl ta' ċirkostanzi li l-pajjiż spiċċa jħabbat wiċċu magħhom fl-aħħar jiem kaġun tal-pandemija. Dan ħabritu l-Union tal-Infermiera Wil-Qwiebel fejn ġie spjegati li l-infermiera huma ordnati sabiex ma jaħslux lill-pazjenti inkluż fid-djar tal-anzjani. Il ma jqandlux lill-pazjenti minn fuq sodda kif ukoll ma jakkumpanjawx lill-pazjenti lejn teatri tal-operazzjonijiet jew sabiex jagħmlu X-ray. Ġie spjegat ukoll li l-infermieri fiċ-ċentri tas-saħħa huma ordnati sabiex ma jagħmlux ġibs jew jieħdu t-testijiet tad-demm. Dan fil-waqt illi l-fizjoterapisti li jaħdmu fl-Isptar St. Luke's ġew ordnati sabiex ma jarawx aktar minn 3 pazjenti wiċċ imbwiċċ kuljum fil-waqt illi dawk li jaħdmu fl-Isptar Karen Grek u fl-Isptar Ġenerali t'Għawdex ma jistgħux jaraw pazjenti ġodda jew jagħmlu l-visti fid-djar tan-nies. L-MUMN ordnat ukoll lit-tekniċi tal-ECG sabiex ma jagħmlux ECG ordnati mid-Dipartiment tal-Outpatients jew bejn il-5 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħodu. Fil-waqt li saħqet illi it-teatri tal-operazzjonijiet li jistgħu jintużaw fl-Isptar Mater Dei huma biss 4 f'ċirkostanzi ta' emerġenza. Mill-qpija kull intervent kirurġiku li mhux każ ta' ħajja jew mewt għandu jiġi sospiż jew magħmul mingħajr il-preżenza tal-infermiera. Dan kollu wara li l-MUMN saħqet illi l-gvern ta' Robert Tabela rrifjuta li jiltaqa' mal-Union sa mill-bidu tat-terminu tiegħu. Fistqarrija huma saħħu li Robert Tabela huwa l-unika Prim Ministru fl-Ewropa il m'għandux ħin sabiex jiltaqa' mar-rappreżentanti tal-infermiera. L-MUMN saħqet illi dan l-aġir huwa wirja ta' diżrispett u arroganza kbira minnaħa tal-uffiċċju tal-Prim Ministru lejn l-infermiera. Dan fil-waqt illi l-Union saħqet illi Robert Tabela ma jridx jissospendi l-attivitajiet tal-massa mhux biex isaħħaħ l-ekonomija tal-pajjiż iżda għall-but ta' ftit. L-MUMN sostnew li fl-aħħar jiem derbi ċar illi l-Ministru għat-Turizmu Ġulja Farrugia Portelli m'għandix idea x'qed tagħmel. L-Union insistiet illi preżentament hawn aktar minn 30 infermiera fi kwarantina minħabba d-deċiżjonijiet irresponsabbli meħuda mill-OPM u mill-Ministru Farrugia Portelli.